Min nhar it-tnejn mal-ftuħ tal-Parlament wara l-vaganzi tas-sajf se jitresqu emendi ġodda fil-liġi bil-għan li kif imwiegħed fl-aħħar jiem ikunu protetti aktar l-uffiċjali pubbliċi waqt il-qadi ta' dmirijietom. Dawn l-emendi se jistriħu fuq 3 pilastri prinċipali f'kawżi ġudizzjarji relatati, fosthom li mhux se jibqa' jkun hemm l-għażla li tingħata sentenza sospiża waqt li se jiżdiedu l-pieni ta' ħabs u anke fil-multi. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-Parlament, il-Ministru responsabbli mill-Intern, Byron Camilleri, spjega kif il-liġi se tkun qed tiġi aġġornata wara konsultazzjoni wiesa kemm mal-Pulizija u anke l-unions li jirrappreżentaw lill-uffiċjali. Meta l-offiża hija inġurja, teddid jew offiża fuq il-persuna, il-multa minima se tiżdied minn 800 euro għal 1200. Il-multa massima se tiżdied minn 5000 għal 7500 euro. Sa dan it-tant meta l-attakk jew ir-reżistenza bi vjolenza jsir minn persuna jew minn żewġ persuni, il-pina ta' priġunerija se tiżdied minn minimu ta' 6 xhur għal minimu ta' sena u minn massimu ta' 2 għal massimu ta' 4 snin. Filwaqt li l-multa minima se tiżdied minn 4000 għal 6000 euro. U dik massima se tiżdied minn 10,000 għal 15,000 euro. Meta l-attakk jew ir-reżistenza bi vjolenza ssir minn 3 persuni u aktar, il-pina ta' priġunerija se tiżdied minn minimu ta' 9 xhur għal minimu ta' sena u nofs u minn massimu ta' 3 snin għal massimu ta' 6 snin. Filwaqt li l-multa minima se tiżdied minn 5,000 għal 7,500 euro u dik massima se tiżdied minn 15,000 għal 22,500 euro. Meta fl-attakk jew ir-reżistenza tintuża arma, il-pina ta' priġunerija se tiżdied minn minimu ta' sena għal minimu ta' sena u nofs u minn massimu ta' 4 snin għal massimu ta' 6 snin. Filwaqt li l-multa minima se tiżdied minn 8,000 għal 12,000 euro u dik massima minn 20,000 għal 30,000 euro. Minn barra hekk meta l-offiżi jinkludu vjolenza pubblika, il-pina ta' priġunerija se tiżdied minn minimu ta' 2 għal minimu ta' 3 snin u minn massimu ta' 5 snin għal massimu ta' 7 snin. Filwaqt li se jiġu introdotti wkoll il-multi b'dik minima se tkun ta' 10,000 u dik massima ta' 25,000 euro. F'kumment ma' One News, il-Ministru Byron Camilleri tenna li dawn l-emendi jibgħatu messaġġ ċar lis-soċjetà Maltija li mhux aċċettabbli lanqas każ wieħed ta' vjolenza fuq persuna u inqas fuq uffiċjal pubbliku waqt li qed jipprova jagħmel xogħlu. Is-soċjetà tagħna ma tirriflettix dak li ġara fil-Ħamrun. Fl-aħħar snin fil-verità naqsu l-inċidenti mhux żiedu. Iżda bħala gvern nemmnu jekk imqar ikun hemm każ wieħed jeħtieġ nibqgħu nibagħtu messaġġ b'saħħtu ta' deterrent. U għaldaqstant qed mhux biss inħarxu l-liġijiet tagħna fejn jidħol anke l-pieni, fejn jidħol il-multi, iżda tinqata' wkoll il-possibilità kemm ta' sentenza sospiża u anke ta' conditional discharge. Dan il-mod qed nagħtu messaġġ b'saħħtu ħafna li bħala soċjetà mhux biss bħala gvern dawn l-affarijiet, violenza fuq pulizija, violenza fuq uffiċjali pubbliċi ma nippermettuhiex.